Lawrence Gonzi qal li l-kwistjoni ta' żieda ta' 500 euro kienet żelqa fin-niexef u li jiddispjaċih kif żviluppat l-istorja kollha. Saru sensiela ta' żbali. L-affarijiet żgur ma mishomx saru hekk. Imma min qed nipponta subajja lejn ħadd. Jien Prim Ministru u nerfa' jien ir-responsabbiltà sħiħa ta' din id-deċiżjoni. Madankollu Lawrence Gonzi imkien ma qal li hu u l-Ministri se jifqu jieħdu żieda ta' 500 euro jew li se jagħtu iż-żieda li ħadu lura. F'kommenti lil One News ħafna mill-Kunsilliera Nazzjonalisti qalu li jaqblu ma' żieda lil Prim Ministru ta' lilu nnifsu u lill-Kabinett. Kuntenti. Yes, jew kors, mela. Jiena lija fl-opinjoni tiegħi sodisfatta ħafna. Xorta kuntenta xi xirqulu. Nixerqilhom. Le, jien naħseb li l-Kabinett ħaqqu meta tara li hawn ħafna postijiet biex ikollok l-aqwa nies li tħallasom tajjeb. Li xejn sieħ bi aħna partit sod u daqshekk. Dwar id-divorzju Lawrence Gonzi qal li l-unika ħaġa li għad hemm dendla kif se jivvotaw id-deputati b'mod individwali. Madankollu għal darb'oħra reġa' ma ddikjarax kif se jivvota hu. Fl-intervent tiegħu il-Prim Ministru appella n-numru ta' drabi għall-għaqda fih dan il-Partit Nazzjonalista u qal li sakemm ikollu l-fiduċja tal-Partit Nazzjonalista lest illi jibqa' jmexxi lil pajjiż kif mexxih fl-aħħar 7 snin. Dwar l-Ermalta, Lawrence Gonzi qal li l-proċess ta' ristrutturar jista' jweġġa lin-nies. Fid-diskors tiegħu, Lawrence Gonzi għamel ħin twil jattakka lill-Partit Laburista u lil Joseph Muscat. Kif jista' xi ħadd taddilu mill-kurutur ta' moħħu li jċedi t-tmexxija ta' pajjiżna lill-Partit Laburista? Kif jista' qatt inħallu lil pajjiżna f'idej min m'għandux idea ta' kif imexxi lil pajjiż il-qudiem? Il-Kunsill Ġenerali kien indirizzat ukoll minn Ministri u Deputati. Irrid ngħid li twerwirt, twaħħaxt, ma nistax nimmaġina fejn jasal pajjiżna jekk vera dan il-pajjiż ikollu lil Joseph Muscat Prim Ministru. Għamlilna pjaċir Prim Ministru, rebbaħna l-elezzjoni li ġejja. Ippermettili nsellem u nagħmel kuraġġ lil ħaddiema kollha fosthom il-ħaddiema tal-Ermalta illi f'dan il-mument diffiċli nappellalhom biex jemnu li hawn gvern illi huwa kommess illi jieħu l-aħjar deċiżjonijiet fl-interess tagħhom. Matul is-sessjoni tal-ħadd spikkat in-nuqqas ta' tendenza taż-żewġ deputati nazzjonalisti Jeffrey Pullicino Orlando u Jesmond Mollet.